Il-pożizzjoni ta' Malta milquha mill-Kunsill tal-Ministri tal-Finanzi fl-Unjoni Ewropea hija biss l-ewwel pass. Dan għax fejn jidħlu kwistjonijiet ta' taxxa d-diskussjonijiet fuq livell Ewropew mistennija jkomplu. Iżda l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna spjega kif id-deċiżjoni ta' nhar it-Tlieta mhix ta' min jinjora. Dan b'referenza għal fatt li għandu jkun hemm flessibilità biex it-taxxa fuq kumpaniji multinazzjonali tibqa' fil-kompetenza tal-pajjiżi membri. Il-vuċi ta' Malta kienet essenzjali biex evitat leġiżlazzjoni ta' sistema riġida li timponi rata ta' taxxa komuni fuq il-pajjiżi membri. Dan skont rapport imħejji mill-Organizzazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp u li kien approvat mill-pajjiżi l-kbar magħrufa bħala G20. Mawa News, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li kieku pajjiżna ma ressaqx l-menti tiegħu b'suċċess, Malta kienet se tbagħti l-konsegwenzi. Aħna m'għandniex problemi dwar ir-rapport, imma li inti mbagħad timplementah b'mod riġidu jagħmel ħsara lil pajjiżna u l-industri, speċjalment l-industrija tas servizzi finanzjarji tal-iGaming. U aħna ridna illi dan ma jsirx, jiġifieri li għall-inqas ikun fl-istess spiritu tal-rapport tal-OECD illi iħarsu lejn il-mod kif ibidlu jew l-ftehim tat-taxxa b'mod iktar flessibbli. Ir-rakkomandazzjonijiet kienu se jpoġġu f'riskju l-futur finanzjarju u ekonomiku ta' pajjiżna u saħansitra jnaffru l-investiment. Issa dana il-reġim huwa differenti minn ta' pajjiż ieħor u aħna ma rridux li reġim li hemm il-Ġermanja u Franza jiġi impost fuq pajjiżna, għandna nixtiequ nżommu dan ir-reġim, nitkellmu u naraw fejn aħna nikkooperaw biex ma jkunx hemm evażjoni tat-taxxa u nifqu hemmhekk. Jidher li tħassib li esprima pajjiżna kellu l-appoġġ ta' stati membri oħra li minkejja li kellhom l-oġġezzjonijiet tagħhom għażlu li ma jitkellmux. U għalhekk li l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li dak li kisbet Malta huwa ta' rebħa kbira għalkemm l-isfidi ma jonqsux. Illi nkomplu naraw pajjiżna jikber. Ġifieri aħna m'għandniex x'nibżgħu illi ċ-challenges tal-futur nilqawhom, għandna nies professjonisti tajbin ħafna fil-accountancy, fil-liġi, fil-legal, fil-IT. Għadni kemm dal-għodu niltaqa' ma' kumpaniji oħrajn li ġejjin ħafna f'pajjiżna, dawn huma kollha kapaċi huma ħafna minnhom globali illi jilqgħu dawn iċ-challenges.